Żewġ ferat tal-Partit Laburista, in-Nisa Laburisti u l-Fondazzjoni Ideat qed ifakru 16-il jum ta' attiviżmu sabiex titqajjem kuxjenza dwar il-vjolenza domestika. Nisa Laburisti nediet kampanja ta' għarfien dwar il-vjolenza domestika li tiġi finanzjata mill-Alleanza Progressiva tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew. Din se tiffoka fuq 3 tipi differenti ta' vjolenza domestika li sfortunatament ma jingħatawx attenzjoni daqs forom oħra ta' vjolenza. Dawn huma l-vjolenza ekonomika, verbali u emozzjonali, 3 tipi ta' abbużi li diversi persuni affaċċjaw fuq bażi regolari. Il-President ta' Nisa Laburisti Nikita Zammita Lamango sostniet li din se sservi biex teduka lil pubbliku fuq x'jista' jkun abbuż. L-appell tiegħi ovvjament illi ħadd ma jaqta' qalbu, però jimxu l-qudiem ifittxu l-għajnuna jagħmlu kuntatt mal-awtoritajiet nafu li anke l-Pulizija wafqu Domestic Violence Unit xew waħdanhom u allura jċemplu 179 isibu l-għajnuna jfittxu imma ma tistax tibqa' tgħix u tbati u fis-silenzju u fis-sofferenzi. Il-Fondazzjoni Ideat tellet diskussjoni virtwali dwar il-vjolenza domestika bl-isem ta' daqshekk, bis-sem ta' diversi esperti li qasmu informazzjoni u anke opinjonijiet dwar is-suġġett. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Ideat, Elaine De Giorgio, saħqet kif għandna nqajmu kuxjenza dwar is-suġġett mhux waqt dan iż-żmien imma matul is-sena kollha. Infakru u ninaqdu wkoll ma' dawk il-vittmi fis-silenzju illi qegħdin madwarna, qegħdin ibatu. U allura għandna d-dover aħna illi nippruvaw nagħtuhom is-sosten kollu illi hemm bżonn biex jersqu u l-qudiem jagħmlu dak il-pass meħtieġ biex verament jinħelsu minn din il-pjaga soċjali li qed sfortunatament qiegħda tolqot il-ħafna u ħafna nies madwarna.